Fil-budget tas-sena d-dieħla l-edukazzjoni għandha rwol importanti. Biex ikunu mejjuna studenti għawċin f'Malta se jkollhom l-allowance li ngħataw tiżdied bi 300 euro għal kull student fis-sena. Barra minn hekk mis-sena skolastika li jmiss, l-istudenti tal-ITS se jingħataw 233 euro sabiex parzjalment tkopri l-ispejjeż relatati ma' materjal edukattiv. Bħala parti mill-investiment fir riżors uman se tiġġedded l-iskema li biha għalliema jkunu jistgħu jieħdu sena leave bil-ħlas waqt li jkunu qegħdin ikomplu jistudjaw għall-iżvilupp professjonali tagħhom. Biex iktar nies ikunu mħeġġa jkomplu jistudjaw, studenti li ġew aċċettati biex jidħlu f'kors f'livell ta' edukazzjoni ogħla taħt il-klawżola tal-maturità se jibdew jingħataw l-istipendju. Dwar il-weda li tingħata tablet għal kull wild se jsiru s-sejħiet biex jinxtraw it-tablets, jibda t-taħriġ għall-għalliema, tissaħħaħ l-infrastruttura teknika tal-internet fl-iskejjel u jsiru tħejjiet oħra għal proġett nazzjonali li jibda minn Ottubru 2016. Barra minn hekk se jinbidlu l-laptops kollha tal-għalliema u għall-ewwel darba se jingħataw laptops ġodda lil kindergarten assistants u learning support assistants kollha fl-iskejjel tal-istat. Bħala parti mill-investiment fl-Università ta' Malta se jingħata bidu għal xogħol fuq il-Campus Fgħawdex li meta jitlesta għandu jattira numru ta' studenti fi studji fuq livell ta' dottorat u anke riċerka lil hinn mid-dottorat. Huma ppjanati n-numru ta' xogħlijiet u manutenzjoni filwaqt li se tibda l-ewwel fażi tal-iskola ġdida f'San Pawl il-Baħar u x-xogħol fuq Sports Track tal-Iskola Nazzjonali tal-Isports f'Pembroke. Is-suċċess ta' Child Care B'Xejn kien wieħed li ħalla l-frott u se jkun ikkonfermat għas-sena li ġejja. Dan mhux biss hekk kif flimkien ma' Projects Malta u ppjanat li jinfetħu Child Care Centers ġodda f'Ħażebbuġ, San Ġiljan u l-Furjana. Tħabbru u kienu konfermati wkoll għadd ta' proġetti kulturali. Permezz anke ta' fondi Ewropej se ssir ħidma fuq proġetti kapitali kulturali bħal fl-Ipoġew kif ukoll tresqu applikazzjonijiet għall-Arkivju Notarili fil-Belt Valletta, il-Valletta Design Cluster, il-Proġett Muża u oħrajn. Dan flimkien ma' xogħol estensiv fil-fortifikazzjonijiet u postijiet storiċi oħra. Proġetti li se jħallu impatt fuq ix-xena kulturali ta' pajjiżna li lin mis-sena 2018 meta l-Belt Valletta tkun il-Kapitali Ewropea tal-Kultura.